Il-faqar fost iż-żgħażagħ Maltin kien it-tema ta' seminar organizzat mill-Kunsill tal-Istudenti tal-Kulleġġ San Luigi bil-għan li titqajjem aktar kuxjenza dwar kif kulħadd ħaqqu l-opportunità għal mobilità soċjali. Mistoqsi dwar kemm hawn tfal li m'għandhomx dar fejn joqogħdu, iċ-Chairman tal-YMCA Jean Paul Mifsud qal li mill-aħħar studju jirriżulta li hawn 64. L-aħħar studju jindika li għandek 64 children li huma homeless. Bħalissa fil-fatt hemm proġett li għadu għaddej mill-ranking ta' Social Fund biex propju jisir studju fuq daw it-tfal biex timmeppja kemm kbira kemm reali. Għalli l-faqar jirreferi wkoll għaż-żgħażagħ taħt 18-il sena li jispiċċaw il-ħabs. It-tfal li hemm il-ħabs. Il-età tagħkom. Dik hija realtà soċjali f'Malta. X'qed jiġri magħhom? Sfortunatament kieku staqsi li ngħidlek ftit li xejn kif joħorġu minn hemmhekk. L-esperjenza li rajt bajnejja xejn ma toġobni. Filip Vella mill-Caritas qal li ż-żgħażagħ iridu jitalmu jkunu assertivi biex ma jispiċċawx f'riskju ta' faqar. Father Vince Magri minn Paulo Freire Institute qal li mill-15 sa 18% tal-popolazzjoni li huma f'riskju ta' faqar 22% huma żgħażagħ. Huwa kwota riċerki li saru l-Ingilterra li juru li tfal li l-ġenituri tagħhom m'għandhomx ħiliet ta' trobbija ħafna drabi jispiċċaw f'riskju ta' faqar. Għal din id-diskussjoni li tmexxiet mill-ekonomista Aaron Farrugia kien hemm ukoll rappreżentanti oħra, inklusi Jim Borg, fisem il-Partit Laburista.